Diversi innovaturi fil-qasam ta' 3D printing se jinġabru taħt saqaf wieħed għall-ewwel avveniment tax-xorta tiegħu bl-isem ta' Maker Faire fis-27 ta' Marzu li ġej. Dan l-avveniment se jilqa' kumpaniji u individwi ta' kull età kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Il-moħħ wara l-Maker Faire huma l-istess nies li organizzaw il-Malta Robotics Olympiad. Tkellimna mad-Direttur tal-kumpanija Diversi, David. Allura jiena flimkien ma' Magigoo, ma' 3D Maker Noob u ma' Planet Boop, norganizzaw l-ewwel sanata tal-event li hopefully ħajsir a yearly event. Diversi hija kumpanija startup li twafqet sena ilu u tispeċjalizza fil-manifattura. Il-ħaddiema huma graphic designers u inġiniera li tħarġu l-MCAST u l-Università u li qed jibdlu l-ideat tal-klijenti f'realtà. Wieħed mid-disinjaturi tal-kumpanija Angelo Kassar spjega l-proċess li jwassal 3D printing li jista' jieħu minn siegħa sa 5 ijiem. Nibdew billi nużaw softwares biex nagħmlu id-design f'3 dimensions. Imbagħad jagħmel layer by layer process f'dal-każ biex jikkrea l-parti nnifisha finalment. Minkejja iċ-ċokwan tal-kumpanija l-ambizzjonijiet huma kbar, hekk kif il-pjan tal-ħaddiema għal 5 snin li ġejjin huwa li jkomplu jesportaw il-prodotti tagħhom barra minn Malta, fosthom lejn il-Ġermanja. New equipment, new materials, iktar nies, iktar proġetti mal-Università u mal-MCAST biex iktar nimbuttaw l-Industrial Revolution il-ġdida. Meta żar il-kumpanija, il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Owen Bonnici tenna li kumpanija bħal Diversi u oħrajn huma ħabb ta' innovazzjoni kontinwa u li awguraw tajjeb kemm fid-dinja diġitali kif ukoll fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.